Hello, Odo tajba. Hi, bonġu. Dinja l-aħħar session ta' Dinja Waħda live. Merħba l-kulħadd minn għandna l-qoddimna llum u grazzi tal-li segwejtuna sissa. Jiena Viktor Falzon. U jiena Desiree Falzon u aħna t-tnejn għallima fuq il-programm Dinja Waħda ta' BirdLife Malta immexxi flimkien mad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Is-suġġett li għandna likom illum naħseb ovvja li joħroġ das-suġġett bħalissa. Natura fis-sajf. Tajjeb. Hemm ħafna xi tgħid imma ma tantx għandna ċans allura bħas-soltu nieħdu daqsxejn għażla żgħira u noqogħdu nitkellmu daqsxejn fuqhom. Bil-ftit li nafu. Nibdew? Okay. Pawża qasira. Nixxerjaw l-iskrin. Tajjeb. Masan. L-oġġett misterjuż. Mela, bħas-soltu nibdew bl-oġġett misterjuż. Din id-darba għandna din. Okay, hija xi ħaġa minn natura di mhix xi arti astratta, ġifieri xi pittura. Dak il-ħafna tikti hemmhekk ma saru bl-ebda pinsell, imma saru insomma bil-pinsell tan-natura. Oġġett min-natura ara tippruvawx bħas-soltu taqtaw x'inhu. U mbagħad lejn l-aħħar tal-programm naraw daqsxejn biex ħrixtu. Konna se ngħinukom daqsxejn immedna aħjar li ħalli noqogħdu naraw l-immaġinazzjoni tagħkom sa fejn tista' twassal. Għax vera nieħdu gost kemm kapaċi toħolqu Toħorġu bidejat u nifhmu għalfejn dak li jkun ħasib għalija hekk u dak li jkun ħaseb lija hekk. Anyway, għandkom ftit ħin sakemm forsi tibdew dibatu xi bdew tajjeb. Mela, nistgħu nibdew mela bis-suġġett bil-programm tal-lum, bil-feature tal-lum, li huwa natura fis-sajf. Aħna fis-sajf meta nitkellmu fuq is-sajf hawn Malta, ħafna drabi kull ma jiġi f'moħħna huwa il-vaganzi, il-baħar, ix-xatt. Fin-natura x'jiġri fis-sajf? Il-problema ta' Malta fin-natura ħafna drabi fis-sajf hija in-nuqqas tal-ilma, mhux vera. Hawnhekk fil-fatt għandna ritratt forsi jaraftuh dan post fejn jħobbu jmorru ħafna nies huwa Chadwick Lakes jew magħruf ukoll bħala Witilqleja, l-kelma proprja Maltija. U naħseb tindunaw li dak minħabba dak l-ilma li hemm u minħabba anke li dik is-siġra sabiħa tal-luq m'għandix warqa waħda, dak ir-ritratt meħud fix-xitwa. Fis-sajf, meta x-xita tkun waqfet, jiġri hekk, sintendi qed taraw l-ilma, għad hemm ftit ilma dan ar-ritratt ħadnieh il-ġimgħa. Jiġifieri għadu mhux l-eqel tas-sajf, imma tindunaw anke s-siġra għandha l-weraq u x'vera. Imma fil-wied propju l-ilma qed jonqos sew u ftit qiegħed jinxef. Hemm dak il-ħafna tajn fil-wiċċ u la jinxef dak l-ilma kollu jiġi kullimkien tajn biss u għaddiju lakes. Jiġi jmur ifittex xi ħadd iċ-Chadwick Lakes fis-sajf, mhux se jarahom il-lakes għax ikunu nixfu kollha, għax dak huwa kollu ilma tax-xita. Jekk ma tagħmilx xita, il-lakes ma jintlewx. Issa aħna s-soltu dejjem meta nsemmu l-inqas jiena kull meta kienu jsemmu li Chadwick Lakes dejjem kont naħseb tal-annimal gustus fiż-żrinġ. Rajt għalfejn għax iż-żrinġ iħobb jgħix ħafna f'postijiet fejn hemm l-ilma, fejn hemm l-għadajjar, fejn hemm il-vaski, basta hemm xi daqsxejn ilma. Ara żrinġ x'jiġri meta ma tagħmilx xita, meta dawk l-għadajjar jinxfu. X'jiġrilu żrinġ imutu, jitilqu jmorru xi holiday x'imkienek, pereżempju jmorru jixxalaw f'post xi Froglandia hekk. Ma jagħmlu nies. Taħsbu li s-żrinġijiet jagħmlu hekk ma jagħmlux hekk, u volja ħadna gost nagħmluhom dawk. Bil-ġelati u hekk bil-jumping boards u bil-diving board. Xejn minn da, żrinġijiet mhux hekk jagħmlu. Però għandhom trikk, għandhom trikk li ħafna nies laqas jafu bih. Iż-żrinġ fis-sajf meta ma tagħmilx ix-xita, meta l-wiċċ tal-art ikun kollu niexef, iż-żrinġ ikun qiegħed rieqed taħt it-tajn. Ġifieri dan kif ikun daħal hemmhekk? Iħaffer? Bejn iħaffer u bejn iżelleġ u jaffeċ l-ewwel hemm meta tkun għadha l-għadira tkun għadha ma nixfitx għal kollox, jiġifieri it-tajn ikun għadu mxarrab. Iż-żrinġ ikun jaf li qiegħda tinxef għax l-ilma jibda jonqos dak jindunaw għax huwa l-element tagħhom, iħaffer ħofra taħt l-art ġo dak it-tajn, u hemm taħt jinżel, ma nafux sew kemm jinżel il-fond, imma naħseb jinżel 30 ċentimetru jekk mhux iktar. Sriga ġifieri. U hemm taħt jagħmel kamra żgħira hekk,
mudlama u umda ħafna fil-fatt hemm isfel it-tajn ikun għadu mxarrab biex meta fuq il-wiċċ jinxef għal kollox u jkun qed tisreċ ix-xemx u ma tarax qatra ilma, hemm taħt ikun hemm żrinġ, ikun hemm eluf ta' żrinġijiet reqdin qed jistennew it-temp jerġa' jaqleb. U meta jerġa' jaqleb it-temp u tibda tagħmel ix-xita u t-tajn jerġa' jixxarraf, iż-żrinġijiet iqumu hawn min jgħid jisma' l-qtar tax-xita jew kellha jħoss it-tajn jixxarraf madwaru. Anyway, iqum minn dik ir-raqda jkun għamel qisu hibernation imma fis-sajf jgħidula estivation. Iqum minn dik ir-raqda min jafx ġuħi kollox da jkun ilu x-xhur qed ma jkun xejn, jagħmel ħofra jibda tiela minn ġod dik it-tunnel, minn ġod dik il-kamra li kellu sakemm fl-aħħar joħroġ barra mill-ġdid. U hemmhekk min jafx ġuħ għandu kull insett li jara jibda jieklu. Okay? U dak huwa trik ta' żrinġijiet, għanqas iż-żrinġ li jgħix Malta. Għan annimali li jgħixu f'Malta anke l-pjanti irridu jkunu mdorrijin għan-nixfa tas-sajf. Għax da mhux il-bieraħ beda jinxef fis-sajf il-klima ta' Malta. Minn dejjem kienet hekk, jew insomma ejja ma ngħidux minn dejjem imma ilha miljuni ta' snin hekk jew eluf għax jista' jkun fi żmien fil-passat inbidlet xi daqsxejn it-temp. Il-pjanti wkoll, din hawnhekk pereżempju hija pjanta tal-ansar jgħidula, di pjanta tara ħafna minnha fix-xari fejn hemm il-blat. Dak ir-ritratt meħud forsi f'xi Novembru, ġifier meta x-xita tkun bdiet tagħmel allura qed tara pjanta kollha weraq. Meta mbagħad ix-xita tibda tieqaf, il-pjanta, ara dak huwa l-istess weraq imma nixef. Jibda jinxef mhux għax il-pjanta tkun qiegħda tmut, il-pjanta tieħu lura s-sustanzi kollha li għamlet dak il-weraq, dak l-ikel tiftakru li meta għedna tuża x-xemx biex tagħmel l-ikel, dak tiġbdu kollu lejha l-pjanta, il-weraq tnixfu tgħidli allura fejn imorru dak is-sustanzi. Imorru fil-basal. Għax il-pjanta jkollha basla taħt l-art, basla kbira, ma tantx jidhru għax ishom ġebliet, ma dik hija basla. Din hija basla oħra, din hija basla oħra. Il-basal tal-ansar din oħra. Okay? U fis-sajf, mbagħad isu lejn awwissu, jibdew telejn il-fjuri, tella dak tsokk minnu dik il-basla bla weraq xejn, ittella dak it-tsokk u tkun tsokk minn dak il-ġmil ta' fjura illi tagħmel fis-sajf. Ġifieri altru li l-pjanta ma tkunx mejta, tkun ħajja, imma il-weraq tagħha tkun neħħietu. Hija b'mod kif il-pjanta kapaċi tissapporti is-sħana u n-nixfa tas-sajf. U naħseb għandha vantaġġ ukoll għax ma tantx ikun hemm fjuri dak iż-żmien, allura l-insetti ħajmorula għall-fjuri tagħha. Trik dan ieħor. Trik ieħor dak iż-żmien fit-tard fis-sajf ma tantx ħatara fjuri fil-kampanja. U fil-fatt li għandha stramba li l-pjanta hija l-fjura u l-weraq tagħha qatt ma jiltaqgħu, qatt ma tara pjanta tal-ansar bil-weraq u bil-fjuri, għax fi żmien il-fjuri tkun bla weraq u fi żmien il-weraq tkun bla fjuri. Stramba, Siġra hija komuni ħafna tara, insomma qiegħda tonqos għax imsiken kollu jqaxtu minnhom daw hija s-siġra tal-ħarrub, għal kull ħaġa ta' xejn tara ħarruba titlaq. Kif tibqa' ħajja ħarruba fis-sajf? Jekk tkun għamlet xitwa normali, tkun għamlet ix-xita fix-xitwa, u mbagħad fis-sajf il-ħarruba kapaċi tgħix, kapaċi tibqa' ħajja. Okay? Dika li għandha speċjali, t-trik tagħha huwa l-weraq tal-ħarrub. Kif qed taraw f'dan ritratt, ileq u meta ħaġa tkun tleq tirrifletti d-dawl u tirrifletti anke sħana. U biex bekk il-pjanta la tinxef wisq u laqqas tisħon wisq u ma titlifx ħafna ilma. Kif nafu fis-sajf mhux talli il-ħarruba ma tkunx mejta, imma fl-eqqel tas-sajf, anzi fil-fatt f'Santa Marija fil-15 ta' Awwissu huwa tradizzjoni f'Malta illi ikun sar il-ħarrub ikun lest biex jinqata' mis-siġar. Okay? Il-pjanta tal-ħarruba hawnhekk hija xena oħra li naraw fis-sajf. Di mhux pjanta, alla volja hemm pjanta hemmhekk ukoll tidher, imma forsi tiftakruh dar ritratt tax-xelluk u konna ġibnih f'tal-captions, ġvera f'na meta dak il-funny answers insomma. Dan hawnhekk hawn zokk u miksi kollu bebbux. Għaliex jiġri hekk? Dan ix-xena ma tarajx fix-xitwa, fis-sajf tara dak il-bebbux imtella hemm fuq kollu isu qiegħed jitgezzet hemm fuq għal xi raġuni. Forsi tgħidu mhux aħjar ma joqgħodx fix-xemx, mhux aħjar kieku qiegħed x'imkien iktar għal frisk. Propjament hemm fuq huwa ħafna iktar frisk mill-art. Għaliex? Għax fl-art l-art tissaħħan bix-xemx, fis-sajf l-art tkun taħraq
imxi ħafi fuqha, tħossha sħana. Allura qed naraw zokk ġew il-ħamrija. U zokk u hemm l-art hemmhekk hemm is-sħana tira mill-art mentri titla' daqsxejn iktar il fuq. Hemmhekk iktar hemm ċans illi it-zokk ikun frisk għaliex għax hemmhekk tgħaddi l-arja xi daqsxejn żiffa, xi daqsxejn rieħ. Allura hemmhekk it-temperatura tkun ħafna iktar baxxa milli tkun tal-art. U sintendi il-bebbux fejn jażel li joqgħod fil-post fejn għandu iktar frisk. Tiftakru il-bebbux għandu bżonn ħafna li jżomm daqsxejn umdu u minn ġewwa jekk jisħon wisq jinxef u jmut. Il-ħajja tibqa' għaddejja fis-sajf ukoll anke għall-asafar, ħafna asafar ikunu biżi bil-bejta, tiftakru konna minna episodju sħiħ fuq il-bejtiet, l-asafar tal-bejt u fuq il-lemin għandna l-bufula sewda, daw jekk ikunu bdew ibejtu kmieni fis-sena, kmieni anke f'Marzu, sa ma jasal is-sajf daw mhux ikunu leħqu rabbew għall-familja u kibru u telqu, imma ikollhom ċans jerġgħu jagħmlu bejta anke fis-sajf u jerġgħu irabbu familja oħra. Dak fuq ix-xelluk għandna skur tal-bejt qed jiġu xi ventilatur hemmhekk żgur li għandhom il-frieħ għax hemm id-dedi hemmhekk qed iġor xi dudu, dak kieku kien għalih jaqbatu jieklu, ma laqiet munqaru tfisser qiegħed iġorru biex jitma' liż-żgħar. Min jaf il-bdiewa kemm jieħdu gost bl-asfur tal-bejt? L-asfur tal-bejt jikol ħafna. Għas għandek bżonn pestiċidi bihom? Mela, kieku tikkontrolla il-xogħol tiegħek sew kieku vera min natura tgħinek iżżomm il-bilanċ. U laqgħet insemmu l-asafar. Tiftakru għedna li hemm dik il-migration, il-passa tal-asafar fejn asafar jivvjaġġaw minn pajjiż għal ieħor, konna minna l-ewwel episodju fuq hekk tiftakru, u konna għedna li fil-rebbja l-asafar ikunu telejn biex ibejtu, fil-ħarifa, wara s-sajf, l-asafar ikunu ħajerġgħu jagħmlu dak il-vjaġġ twil biex imorru jerġgħu lura mill-post fejn kienu qabel. U biex fix-xitwa jmorru jqattaw ftit xhur f'postijiet fejn ma tagħmilx daqshekk kesħa. Rajt issa tgħidu li mhix il-ħarifa s-sajf kif qed nitkellmu fuq is-sajf u qed issemmi l-ħarifa. Għax hemm xi asafar li tant ibejtu kmieni u malajr illi anke fl-eqel tas-sajf anke f'Lulju sa Lulju ikunu lestew bil-bejta u anke f'Lulju alla volja aħna nkunu għadna fis-sajf ikunu diġà bdew niżlin min-naħa ta' fuq tal-Ewropa jaqsmu l-Mediterran lejn l-Afrika. Dawn huma tliet asafar ta' xtut ngħidulhom illi huma fost dawn l-asafar illi lestu malajr kmieni malajr u anke f'postijiet bħal riserva naturali tal-Għadira, anke f'Lulju u anke f'Awwissu, dawn l-asafar ikunu diġà bejtu mhux l-Għadira stess ta' jkunu bejtu daw x'imkien fl-Arctic in-naħa ta' fuq tal-Ewropa. U jibdew niżlin lura mingħajr għaġla ta' xejn għax għandhom is-sajf kollu qudiemhom sakemm imbagħad sal-ħarifa ikunu waslu lura l-Afrika. Nagħla jkunu postijiet bħal riserva tal-Għadira, ġal-asafar hekk iħobbu postijiet fejn l-ilma. Annimal ieħor illi fis-sajf naraw minnu wkoll din jgħidula damiġella dan huwa insett żgħir, forsi tafuntom bil-dragonflies iġver dak li huma li jgħidulu mazzarell bil-Malti issa niltaqgħu jew dal-waqt. Din hija l-kuġina tiegħu tkun iktar żgħira. Fil-fatt bl-Ingliż mhux dragonfly di jgħidula damselfly. Dan huwa raġel hawnhekk qiegħed fuq zokk ta' pjanta. Damsel tfisser tfajlar tfisser xebba damselfly, damsel in distress. Dawn huma annimali li dejjem ifittxu l-ilma. Għaliex? Għax l-ewwel jiklu ħafna insetti bħal nemus illi ssibu s-soltu viċin tal-ilma. U t-tielet importanti ħafna, dawn ibidu fl-ilma. Fir-ritratt tan-nofs qed naraw damiġella mara darba qiegħda tbit ġo vaska, ġo pond fejn hemm l-ilma ħelu. Għaliex għax il-friħ tagħha jgħixu taħt l-ilma sakemm ikunu lesti biex isiru adulti biex isiru damiġelle kemm ħellu dak l-insettu. Dak joqgħod jimxi fil-qiegħ tal-ilma dak fl-ilma hemmhekk qiegħed u jkun qed ifittex xi insetti xi annimali żgħar illi jaqbad biex jiekol. Il-ferħ tad-damiġella. Il-kuġin tagħha l-kbir huwa il-mazzarell, dan huwa l-mazzarell sultan l-ikbar wieħed li għandna f'Malta. Il-mazzarell sultan dak huwa ir-raġel hemmhekk qiegħed il-mazzok jistrieħ jew jixxemmex, u hawnhekk bħalma kellna qabel hija l-mara li qiegħda tbit sorita. Alright, skużawna. Skużawna, nsejna nitfuħ. Il-qiegħda tbit ġo l-ilma, qiegħda tbit ġo vaska, għaliex ukoll il-friħ tagħha jgħixu taħt l-ilma. Fil-fatt hemmhekk qed naraw il-ferħ
tagħha mid-dera għalhekk dan hawnhekk ħareġ mill-ilma u għaliex ħareġ mill-ilma. Għax hawnhekk ikun wasal il-ħin biex dan l-annimal dan il-larva dan il-isu caterpillar biex ngħidlek tal-mazzarell ikun lest biex jibda isir mazzarell, isir adult u jtella ġwienaħ. Dan huma sensiela hawnhekk għandna sekwenza ta' ritratti li ħal-ħabib tagħna Charles Gauci li huwa espert tal-dragonflies u hawnhekk qed naraw ħiereġ ara mill-qoxra. Miraklu, bħal meta farfett joħroġ minn ġol pjupa, dan hawnhekk għandna il-mazzarell ħiereġ minn ġol qoxra. Taraw l-qoxra kannella fuq vojta ħiereġ jitmattar lura raħ qisu se jagħmel xi akrobazija. Marret ħiereġ u hawnhekk imbagħad wara li jkun ħareġ jiddendel magħha dak il-qoxra li jkun ħalla biex issa jibda biċċa xogħol importanti li huwa taraw dak il-ġwienaħ kemm għadhom żgħar fuq daru, il-ġwienaħ imbagħad jibda jippompja id-demm għal ġofjhom minn ġo ġismu ħalli il-ġwienaħ jibdew jistiraw jitwalu. U hawnhekk il-ġwienaħ lest imbagħad jibda jiftaħhom u jalaqhom tal-ġen ta' stra tara. Da ġeneralment bil-lejl jagħmilha din fis-satra tal-lejl. U hawnhekk lest biex jitlaq. Iħalli dik il-qoxra warajh, kultant taraw ma xi ġnub ta' xi ġibjuni jew ta' xi jagħmilha bil-lejl biex ma jaqbduhx il-predaturi. Jew forsi xi kollu bżonn l-umdità ta' bil-lejl probabbli huwa xu dak il-ħin ikun helpless ħafna jkun ma jistax. La jkun jista' jgħum fl-ilma. Żgur, la jkun jista' jtir. Allura jagħmilha bil-lejl eħe biex żgur ħadd ma jaraħ ma Charles Roma. Din x'għandna hawnhekk għandna qasba taraw it-toqba tagħha u hemm ġew taraw dak il-ħafna caterpillars, dak caterpillars lesti biex jorqdu, laqqas xejn, dak huma caterpillars xat illi qabdet żunżana li għadin. Hemm żunżana li tagħmel dan ix-xogħol, tagħmel tip ta' potter wasp. Eżatt, mhix hornet da. Le mhix hornet. Il-hornet joqogħdu fi grupp. Tixbaħ daqsxejn fil-gurra għandha daqsxejn ħamra di ħafna iktar żgħira minn hornet le. U la mhix perikoluża laqas għan-nies. Okej, ma din tmur taqbad il-caterpillars li diġà konna tkellimna fuqhom, meta tkellimna fuq il-bejtiet takru. U iddeffishom ġo dik il-qasba u mbagħad tagħlaqa dik hemm fuq fit-tieni ritratt qed taraw l-istess qasba imma tattiet. Għattieta isu għamletu bis-siment, kaħlitu, għamlet saqaf, għamlet bejt. Okej, u dak kollu ġo qasba bħalma jadin, u hekk għandna dak ħannihom fil-ġinna apposta biex inħajru dawn l-annimali jsibu post fejn jagħmlu l-bejta. Hawnhekk għandna biċċa filmat. Hija l-aħħar parti din mara fejni. Di sabet qasba l-qasqa minni apposta din. U żgur kienet hemmhekk tistenna li nużawha. Hemmhekk daħlet u hawnhekk ftit ieħor ara taraw fuq ħirġa slow motion. Sejra taħdem. Sejra ġib xi caterpillar ieħor dik sejra. Hemm ġew dik id-daqsxejn parti mill-qasba, okej tkun qiegħda poġġi caterpillars biex imbagħad tbid fuqhom u s-sott il-kamra. Ħalli ż-żgħar meta jfaqsu ikollhom xi jieklu sakemm jikbru. Hawnhekk għandna brimba qed taqbad żunżana wkoll jew żunżana jew naħla dik. Naħla. Nansi naħlu raġel għax għandu antenni twal. Okej, u għaliex tagħmel dak ħedi għandha bżonn tiekol u għandha bżonn is-sustanzi biex imbagħad tbid ukoll. Dik hija l-istess pjanta hemmhekk u hemmhekk fit-tieni ritratt mhux qed tarawha tiekol hemmhekk dik il-pakkett abjad li għandha taħta dak huwa il-bejta tagħha kollha mlija bajt u mbagħad tattihom dak il-ħafna silk, dak il-ħafna ħarir biex ma jattakkawhom liex xi annimal fil-fatt qiegħda għasta magħhom jara il-mami. U sintendi, issa nerġu daqsxejn lejn il-baħar li huwa l-post fejn il-bniedem jersaq fis-sajf, biex jiffriska biex jiddeverti daqsxejn. Hawnhekk għandna dal-kartun qed nara żewġ ħutiet li qshom qegħdin jinkwitaw qegħdin speċi waslu il-bnedmin, ħanaraw x'sejġri, ħanaraw kemm se jħammġulna il-baħar. Okej, għax il-baħar irridu niftakru guys illi il-baħar mhux biss huwa post fejn aħna niddevertu fejn aħna mmorru neħdu pjaċir fis-sajf, imma l-baħar huwa habitat, huwa dinja sħiħa fejn jgħixu miljuni kbar ta' annimali u pjanti. Dik hija d-dar tagħhom. X'inhu meta aħna mmorru nogħmu mhux se il-baħar hemm qiegħed lesta lina, il-baħar hemmhekk huwa post huwa habitat fejn jgħixu l-annimali. Għandna żewġ tipi ta' xtut u vera prinċipalment għandna il-xatt bil-blat u għandna xatt bir-ramel. Dan huma żewġ habitatati differenti illi fihom issib annimali u pjanti differenti. Aħna lina l-aqwa li hemm il-baħar l-aqwa l-baħar kalm ħalli ninżlu nixxalaw ġo fih. Tajjeb tixxala, anzi tajjeb, m'hemm xejn ħażin. Imma dejjem importanti li niftakru li hemmhekk aħna qegħdin inżuru id-dar ta' ħafna annimali oħrajn li aħna rridu nixxerjaw id-dinja magħhom.
Din hija ritratt hawnhekk qed juri il-ramla tal-Adira din, il-ramla tal-bajja tal-Melliħa. Imma imtella fuq ix-xatt hemm ħafna alka. Li ħafna nies kif jarawha jgħid ħmieġija għax ma jiġux ingħatfu hawnhekk. Hemm aħna għalina ir-ramel irid ikun xejn ma jkun hemm xejn fuq biex ingawduh. Imma fil-fatt il-baħar u x-xatt huma affarijiet ħajjin, huma affarijiet li in-natura hemmhekk tagħmel l-affari tagħha. Dak il-alka li tella l-baħar dak probli tella għax xi ġurnata qabel kien daqsxejn maltemp u l-baħar kien imqalleb u tella ħafna alka l-art. Dik l-alka dak mhux ħnieġ, dak huwa weraq tal-alka qiegħed jinxef u qalb dak il-ħafna weraq ikun hemm eluf kbar ta' annimali żgħar bl-Ingliż jgħidulhom għax dika jgħidula bankett. Allura ġibtielek biex tiftakar banketta. Grazzi biex tiftakar l-isem. Grazzi tista' neħħija issa. Tista' neħħija. All right. Okay, thank you very much. Mista jinsew wara, bankett bħal banketta. Hija vera jgħidulhom bl-Ingliż bankets dawk. Allura tara il-gafef jiġu jneħħu kulħadd ineħħi dal-alkax ħafna ħnieġ, ħafna mhux ħnieġ ħasra, imma hija dinja sħiħa b'ħafna annimali. Isa forest floor, jiġifieri inti ħad toqgħod tiknes il-weraq mill-foresta le u xejn ħafna annimali fuqhom taħthom jieklu minnhom. Imma min jirraġuna hekk tax jara weraq niexef, naddaf weraq niexef. Ġen tal-moħħ tada. Weraq niexef mhux ħnieġ, weraq niexef huwa n-natura qed terġa' tieħu lura dak li jkunu tellew il-pjanti. Dan huwa annimal ara u dan ukoll ieħor sieħbu. Dan huma qishom ħnieżer l-art. Imma dawn ma jgħixux ġoddi ħartana, dawn jgħixu maċtut. Tax-xelluk ħafna drabi tarah max-xatt il-baħar aw max-xatt bil-blat. U tal-lemin ħafna drabi tarah qalb ir-ramel. Dan taf jgħidulhom bil-Malti Alla jbierek da bil-Malti jgħidulhom dud tas-sajt. Ġifieri dud biex tistad bih. Ġifieri isu dan l-annimal qed jeżisti biss biex impoġġuh ma' sunnara biex nistadu bih. Hemm bżonn nifdawlu. Turi lin-nies ilhom ħafna snin illi mhux jaraw in-natura bħala xi ħaġa sabiħa, imma kif x'jista' jieħdu minnha. X'tista' tieħu minnha hija dik sfortunatament hija u meta jmorru l-eluf ta' nies maxtut. Dejjem hemm periklu li jkun hemm xi nies minnhom illi jittrattaw il-post qisu xi proprjetà tagħhom biex jagħmlu li jridu biha. Biex tgħix viċin l-annimali għandhom biżżejjed problemi u l-pjanti li jgħixu viċin ix-xatt, immaġinaw da pereżempju bħala hawnhekk u ġvera dak il-mewġ iħabbat u inti tkun annimal żgħir li tkun tibqa' tgħix ma' dak il-blat bla ma jeħdok il-kurrent, bla ma jeħdok il-blat, jew jekk inti pjanta bla ma jqaċċtek il-mewġ u jarmik, okay? Il-pjanti u hemm pjanti li jgħixu viċin il-baħar, da mhux ġo l-baħar imma maxtut. Hawnhekk għandna żewġ pjanti tax-xelluki għax-xorbet u tal-lemin jgħidula bużbiż il-baħar. Li daw issibhom ħafna viċin il-baħar. Biex jgħixu viċin il-baħar mhux faċli, għax ġara ara kemm raxx tal-baħar kollu melħ u l-melħ jagħmlhom il-ħsara l-pjanti. Ara kif jirnexxilhom pjanti bħal daw jgħixu viċin il-baħar. Daw għandhom trik. Daw il-pjanti il-weraq tagħhom ikunu ħxon, ikun imlaħħam, flexi. Għaliex? Għax dak ġo fih ikun hemm ħafna ilma illi ikunu ħażnu daw il-pjanti. Fi żmien meta tkun tagħmel ix-xita, ġifieri fix-xitwa, tkun tagħmel ix-xita u x-xita huwa ilma ħelu jinżilhom mal-eruq u l-eruq jibdew jtellu kemm jifilħu ilma iktar milli għandhom bżonn, imma l-ilma ekstra iżommuh ġol weraq jaħżnuh ġol weraq għalhekk mill-weraq ikun iżomm swaba dak il-weraq għaliex biex imbagħad fis-sajf meta ma tagħmilx ix-xita, anzi meta l-uniku ilma li jaraw hija xi mewġa bl-ilma b'raxx ilma mielaħ, l-eruq ma jibtellawx ilma minn taħt l-art. Ma jieqfu jaħdmu għas-sajf, imma il-pjanti jużaw l-ilma illi jkollhom maħżun storjat fil-weraq. Xi tricks daw. Taħt l-ilma stess, issa naraw daqsxejn l-annimali, da fil-ilma vera baxx, tajt tinżel ġo fih l-ilma ġifieri jasallek sal-art. Da max-xatt, allura għadu jaħbad il-mewġ hawnhekk. Żgur, iktar ma tkun viċin tax-xatt, iktar il-mewġ tħossu vera għax il-mewġ jibda jimbotta u jkaxkar kollox. Fuq ix-xelluk, hemmhekk għandna dik ngħidula budakra żebbuġija, peacock blenny, hija bl-Ingliż. Qed tara qed tiftaħ ishom dak il-ġwienaħ dak qed tużomi biex iżżomm mal-blat ħalli il-mewġ ma jqgħodx ċaqlaq għal ewwel hemm. Inti qed tuża ġwienaħ għax fins bil-Malti huma ġwienaħ. Ġwienaħ jew m'għarfx nuża jdejn imma jużaw ishom dirajn. Tal-lemin hemmhekk hemm annimali ieħor dik jgħidulha mħara limpet bl-Ingliż. Dik hija mir-razza tal-bebbux, fil-fatt għandha l-qoxra jibsa dik li aħna qed naraw fir-ritratt u taħta dik il-qoxra ikun hemm parti radba li tkun imwaħħla sew mal-blat
ħalli il-mewġ ma jaqlaħħiex fil-fatt anke il-qoxra tagħha hija daqsxejn lixxa mhux qiegħda xi tumbata ħalli il-mewġ ma jħabbatix l-ewwel imma jgħaddi minn fuq għaliex iżu għaddej minn fuq il-blat. Mhux hekk għandha l-sin tantu aħrax illi kapaċi tħaffer daqsxejn fil-blat ukoll. Ejja, fil-fatt kif tarawha qiegħda daqsxejn anke qiegħda ġo ħofra dik il-ħofra tkun għamlitha hija. Taf li għandha mitringiela snin. Tuża 10 kull darba. Spera ma tikdimniex. Le, dawl Tigref. is-snin ikunu fuq il-siena jużawha biex jigirfu l-alka ħalli kollhom xieklu. F'tal-każ kapaċi tigref anke il-blat u toħloq dar żejra għaliha. Hawnhekk għandna xi biċċa filmat, ejwa daw ħelwin daw. Xi budakra di wkoll il-Molly Miller, daw xi żewġ irġiel hawnhekk qed għandhom xi daqsxejn xi jgħidu x'wieħed daħal fit-territorju tal-ieħor u kif taraw hemm daqsxejn kurrent. Qed iżommu bl-idejhom marru. Hemm daqsxejn kurrent mhux ħażin. Rajtu kif iżommu b'idejn? Eħe. Nerġa' nara. Qed jużaw idejhom ara biex iżommu fl-istess ħin li għandhom xi jgħidu. Ma jgħidux il-kurrent jiġu jtajjar xi wieħed minnhom le għax Tara biċċi tal-alka titiru l-ewwel hemm, jiġifieri mal-mewġ. Jidher li għaddej il-mewġ. Xieħlew taħu, daw taf kemm huwa żaru, dak ma fihomx daqs wieħed xark ta' dak ta' subajja fihom. Okej. Sintendi dak biex tarhom hemmhekk tista' mill-wiċċ tarhom għax il-ma huwa baxx ħafna, però jekk ikollok maskla u maskla biss mhux biex ċilindri u oksiġenu affarijiet hekk m'għandi bżonn skuba ta' biex tara daw l-annimali u tara il-ħajja taħt l-ilma, il-filma baxx ħafna, kull m'għandek bżonn maskla u pipe biex inti kemm taf tgħaddas wiċċek ġo fiha. Laqas hemm għalfejn toqgħod iżżomm in-nifs laqqas xejn għax inti tkun fil-wiċċ u ġo ilma da jwassallek saqaddek forsi u jekk tgħaddi poġġi wiċċek fl-ilma ħadd tiftaħ dinja ġdida ta' ħajja. Dawn huma xi ħut oħrajn li tista' tara viċin ħafna tal-wiċċ tal-ilma u maħud żejr kollu da tiddaq paċenzja biex issibu għax tantu żejr illi ma tindunax bih hemm forsi l-ikbar wieħed daqs subajk. U li żar wieħed daqs differenti. Ma ġebla li kollha daw it-toqob żgħar ikunu għamluhom il-bebbux. U stennew ftit. Kun hemm minhom jgħixu. Tan-nofs sara tara ħireġ dak ħireġ minn ġo toqba, dak ikun sab toqba joqgħod komdu eżatt u kif jara anke li ħorta fuq tal-lemin. Kif jara periklu ġej jinġibet il-ġewwa ma tarax u wara ftit jerġa' joħroġ. Fiha sabiħ li toqgħod paċenzja trid. Dan huma xi ftit ħut l-iktar jiċċaqlaq mill-oħrajn, l-oħrajn ħafna drabi jqogħdu f'post wieħed. La jiċċaqlaq l-ewwel hemm tax-xelluk huwa x-xirgien u tal-lemin jgħidulu sargu żewġ ħut jixbu ħafna l-xulxin li fil-patterns li għandhom fuq darhom jiġu minn xulxin daw. Okej, ħuta oħra li tara ħafna minnha di mhux waħda tara kif jurina r-ritratt fuq il-lemin hemmhekk din jgħidula ċċawla. Fej tara waħda s-sollu tara 1000 waħda. Jgħidu la ċawla xi annimal skur, kannella skur ħafna drabi tidher. U ċawla huwa U ċawla huwa asfur iswed ukoll. Allora semmi tal-asfur. Din hija l-arusa, anzi arusa, għax raġel. Għax l-arusa l-mara ma jkollix dak il-faxxa, mara jkun iktar isom rigi suwed u ċari. Dan huwa r-raġel l-arusa wkoll ħuta komuni ħafna li tara fl-ilma baxx. Kemm hu sabiħ iktar tara hekk milli tara ħasra ma xi qasba. Dak jitilfu l-kulur kollu ibda biex. U ma tkunx qed tarahom kif iġibu ruhom u l-imġiba tagħhom. Sabiħ ħafna tieħduhomx fuq granted il-ħut. Qogħdu warawhom. U tana ħuta oħra sabiħa ħafna u b'xorti tajba tgħix fil-baxx ukoll. Naħseb waħda mill-iktar ħut il-kulurit li għandna f'Malta. Issa xi ħaġa mit-tropics din, issa xi tropical fish. Dan jgħidu l-ludi bil-Malti tax-xelluki hija mara tal-lemin huwa raġel. Ħareġ xi ġmien. Jħobbu jgħodu fil-blad fiċin il-wiċċ daw jiġġieldu l-irġiel ikeċċu xulxin. Okej, dana jgħidu la trilja tal-faxxu bil-Malti, trilja. Dina tħobb toqgħod mal-qiegħ fil-ma baxx ukoll u għandha dak iż-żewġ ishom mustaċċi jħorġu minn-ħalqa hekk u toqgħod tferkex fir-ramel biex tfittex xi affarijiet tiekol, xi dana u xi kell żgħir li jitfittex dejjem tfittex fir-ramel. U s-soltu mhux waħda tkun da jkun hawn 2, 3, 4, 5 ħdej xulxin. U ħut ieħor żgħir viċin tagħhom biex jara jaqilgħu x'ikunu tellu. Mhux ħut biss imma l-istilel tal-baħar hemm ir-rizzi, annimali jiġu minn xulxin u sabiħ tara l-varjetà tagħhom. Għandna wkoll il-granċijiet fuq ix-xelluk għandna granċ jgħidulu granċ tal-bebbuxu għax dak joqgħod jgħix xi bebbuxu u fuq il-lemin ġo oxra vojta ta' bebbuxu żgur il-bebbuxu jkun miet. U tal-lemin huwa l-granċ
tax-xatt jgħidulu. Dan jitlanka fuq il-wiċċ, ġifieri naraw anke jiġri fuq il-blat. Basta jibqa' imxarrab. Ġifieri guys, ma neħdux id-drawwa naqbdu il-granċijiet jekk jista' jkun għax nkunu qed nagħmluhom il-ħsara. Ara hawnhekk għandna granċ tal-bebbux u miexi daqsxejn u quddiem granċijiet oħra ġo bebbux żgħir. Kienu qed jiċċaqelqu wkoll dak li ħafna drabi. Dak ġek il-qoxra jkun ġo kull waħda minnhom hemm granċ żgħir illi juża l-qoxra tal-bebbux biex jgħixu fihom. Fil-fatt biex jikber irid ibiddel il-qoxra jsib waħda ġdida. U żgur kull darba li jikber daqsxejn irid joħroġ minn dik il-qoxra jsib qoxra daqsxejn iktar kbira biex joqgħod ġo fiha. L-istess razza fil-fatt dak li qed naraw hemmhekk. That's right, huma l-istess speċi, that's right. Issa naf li jew minnkom forsi toqgħodu taqbdu xi bebbux u tella oħrar biex toqgħodu taraw miexi l-ewwel hemm il-granċ ġo fihom. Importanti li l-għalant mandu mux namluwa, għax dak annimal miskin hemm ġew ma tixtieq l-annimal qiegħed hemm biex nilagħbu bih. Imma speċjalment meta tkunu l-estejtu terġgħu tpoġġuhom fl-ilma, mhux tħalluhom fuq ix-xatt, għax jekk tħalluhom fuq ix-xatt, sa ma jaslu sa ma jitkaxkru lura lejn l-ilma jilħqu jinxfu jmutu msieken, nurhom daqsxejn rispett. U bħalma għandna l-food chains fuq l-art jiddependu mill-pjanti fil-baħar l-istess. Il-food chains tal-baħar kollha jibdew mill-pjanti u għandek għandna stampa ta' forsi l-iktar pjanta importanti fil-Mediterran jgħidula l-alka din, l-ewwel rajnija fuq ix-xatt u ġvera fil-bankett. Fil-baħar hija l-alka. Mhux biss għax l-annimali u l-ħutu hekk jieklu minnha, imma x'qalb dak il-ħafna weraq ibejtu l-ħut, ikun hemm il-frieħ, ikun hemm il-granċijiet, ikun hemm bebbux ibitu hemmhekk hija ġenna tal-arka lihom. L-alka. X'għandna hemmhekk? Dan huwa jekk intom ma jkollkomx tagħmlu. Għandek għandna biċċa filmat fej morna nomu u ma kenniex nagħmlu. U għadna nitimgħu daqsxejn l-annimali, kull ma biċċa ħobs żejra u tinżel ġo daqsxejn ilma u tara min tista' titma'. U s-sabiħ tagħha din li inti tkun tista' tosservhom hawnhekk pereżempju żewġ tipi ta' budakra. Ara da tant qed jafdak li qed jitla' fuq idek. Ta' sabiħ kieku nbidlu d-drawwa milli naqbdu l-affarijiet, mmorru l-baħar biex naqbdu l-affarijiet. Mhux ħanajt li tgħinhom ma m'għandhom bżonn li biċċa ħobs, imma inti tkun qed tgħin lilek innifsek l-ewwel sabiħ u ġieli telgħu fuq idna. Feeling sabiħa. Għandek dal-gamblu tela sew. Joqgħod jarxek ftit u ħaġa sabiħa u mhux semillek sara. Le moħħu fl-ikel dak ara. U li tersaq viċin l-annimali ħaġa sabiħa. Fl-istess ħin li ma tagħmilhomx sara, m'hemmx għalfejn taqbad, m'hemmx għalfejn tweġġaħhom. Nitħabbu daqsxejn magħhom biex nurhom daqsxejn attenzjoni. Fl-istess ħin aħna l-gost. U sintendi biex tara biex iżdom rekordi ta' dawn l-affarijiet sabiħ ikollok kamera, okej, llum hawn kameras jgħidulhom huma waterproof, tista' tniżilhom taħt l-ilma u tieħu ritratti. U fil-fatt dak ir-ritratti li jurejnikom taħt ilma u anke l-filmat kollha ħadnihom kamera li hija waterproof. Inħajrukom tagħmlu din il-ħaġa minn barra l-maskla, jekk imbagħad tridu minn barra l-maskla biex intom tgawdu l-ħajja ta' taħt l-ilma, jekk intom imbagħad tridu taqsmu dak li rajtu ma' ħadd ieħor tixxerjaw ma' ħadd ieħor, armaw kamera, ħudu ritratti u anzi ninħajrukom tibatuhomna ħalli nġibuhom anke fil-magażin dak li ma qegħdin membri fil-Klabb Kuttaf. Nġibuhom fil-magażin tagħna ritratti li tieħdu intom stess, jekk tilqawla din il-challenge ibatulna ritratti waħna nġibuhom fil-Kuttafa. Basta jiġi l-annimal l-ewwel, ma tagħmlux ħsara lil-nana jew taqbduh biex toħdu l-ritratti. Le, m'għandekx għalfejn, m'għandekx għalfejn. Kull ma trid daqsxejn paċenzja, daqsxejn ħin. Sħubija fil-klabb hija faċli kemm titlu fil-website tal-BirdLife u kull mi 10 euro fis-sena qed nitkellmu xejn ta' għax ikollna l-sponsors biex inżommu l-edukazzjoni prezz baxx kemm jista' jkun. U tal-magażin tirċevuh darba kull xahrejn. Fil-fatt wieħed għand il-printer bħalissa. Mela, għallum daqshekk u għal darba daqshekk u fil-fatt hija dan huwa l-aħħar programm kif konna qed ngħidu, però qabel ma nlestu dawn huma n-nies li tawna ir-ritratti, jistgħuna r-ritratti, nirringrazzjawhom kollha u nirringrazzjaw ukoll il-xtef mill-uffiċċju tas-support minn hemmhekk. Mela, l-oġġett misterjuż. Kellna xi ħadd. Iva, ma kenniex ħafna tweġibiet illum. Ħawwadhom mela. Imma kien hemm għal-ħuta. Tieni kien hemm inqalli Sea creature, wing of stingray, indunaw ta' li xi ħaġa mill-baħar. Arnita jew sallura, ile jew snake. Imma kien hemm Lara actually għatet it-tieni risposta li dik hija siċċa. Siċċa mela hija kuġina tal-arnita, is-siċċa wkoll tara ħafna drabi fil-ma baxx
u jannimal vera tal-ġen. Dak minuta qabel ma ħadna dak ir-ritratt kienet il-kulur tagħha kien differenti. Għas kien hemm dawk it-tikki. Għax tant għandha kamuflaġġ tant biddel il-kulur illi tbiddel kulur quddiemek, tara. Issa tibda tixel u titfiq. Inkom tinżlu taħt il-baħar bil-masla u tgawdu natura bħalma ngawdu aħna, mingħajr ma tagħmel ħsara. Għax hekk sabiħ tgawdi n-natura. Proset. Mela, din hija il-funny answer game tal-caption, hawnhekk kellna żewġ safar ġibnilkom dal-ġimgħa l-oħra fil-fatt li hemm li qed jiġri dak l-asfur tax-xelluk ta' ġuna ħajħ suqed, il-fras servient. Hija tikeċċi lill-agrett abjad dak l-asfur kbir taħdejh probabbli għax da resaqlu lejn il-bejta resaqlu ftit infiċ il-wisq tal-bejta. Dar ritratt meħud ir-riserva naturali tal-Għadira. Sintendim aħna ħallejna fidejn l-immaġinazzjoni tagħkom x'inhu jiġri u waħda mill-kummenti li jogħġbuna. U ejja mhix tqila tiżżifna qed jgħidu ipprova ftit iktar u daqallu għal xejta kull darba nitfixkel f'saqajja u ralba titinna tazzjana mikalleb. Immaġinati li daw qed jgħalmu żifna lil xulxin. Proset Tiziana, proset kulħadd minn batilna l-tweġibiet immaġinattivi tagħkom. Okej, dan huwa l-email tal-BirdLife biex jekk tridu tikkuntattjaw tibgħatu xi mistoqsijiet jew tibgħatulna ritratti biex inġibuhom fil-magażin biex imbagħad igawdihom kulħadd hija dinja1@birdlifemalta.org. Ekk joġobkom mela għamlu like fuq il-Facebook page, dan ħajibqa' għaddejjin l-attivitajiet, għandna min qed jaħdem bħala youth leaders hemmhekk u leaders qed jagħmlu dejjem l-attivitajiet u forsi jekk tinfetħa daqsxejn sitwazzjoni COVID inkun nistgħu nagħmlu events. Segwuna fuq il-Facebook u ħanitlobkom tal-aħħar illi postjajtilkom dan il-link fuq il-Microsoft Teams page ta' Dinja Waħda, ekk joġobkom tuna feedback. Faċli ħafna timlewha. So jekk intom tfal, ġenituri u għallima imlew jekk joġobkom feedback fuq id-Dinja Waħda live. Ħanaqilbu daqsxejn hawnhekk, ħammorru lura aħna għal. Okej, nispera li l-feature oġobkom li kienet biċċa żejra ħafna mill-ħajja li jkun fis-sajfa. Ma semmejniex iċ-ċikada pereżempju l-iktar ħoss storbjuż tas-sajf. Imma jogħġobni ħafna, mhux ħoss tal-magni u tal-krejnijiet, dan huwa ħoss tal-set iġġennek, ġifieri għax jitarxek. Imma li jfisser ħafna sajf huwa iċ-ċikada, jgħidu l-werżieq ta' binar. Ma kellniex iktar ċans fil-fatt diġà biżna l-ħin għax hemm ħafna fuq xi xtejn, u badna daqsxejn ma ftit affarijiet. Dak kien l-aħħar fis-sensiela ħadna ħafna gost tallimna wkoll aħna u nipproduċu noħolqu dal-programm, ħadna gost nippreżentaw, ħadna gost ħafna bil-feedback tagħkom u bil-mistoqsijiet li saqsejtuna u rajtuna kemm intom kurjużi, kemm tridu titgħallmu fuq in-natura, ibqgħu sejrin hekk anka meta tikbru, ibqgħu saqsu fuq in-natura, ibqgħu fitxu, ibqgħu osservaw. Aħna ġejna meta konna żgħar? Ma konniex nafu xulxin, aħna konna bħala membri fil-BirdLife. U bdejna noħorġu ma' nies li jifhmu aktar minna. U bekk il-mistoqsijiet ma kienx hemm online dak iż-żmien, bil-mistoqsijiet li ssaqsi u bil-tweġibiet li tieħu titgħallem. U tkompli tfittex affarijiet oħra biex titgħallem. U mbagħad tgħallem il-ħaddieħor. Daqshekk għallum u daqshekk għal din id-darba forsi xi darba forsi min jaf nerġa' nagħmlu xi sensiela. Għandna pjanijiet tali. Xi sensiela simili qalulna ħafna biex forsi nivvintaw xi ħaġa anke l-iskejjel meta l-iskejjel ikunu qegħdin jaħdmu normali. Min jaf il-qudiem. Sa dan it-tant fisem il-BirdLife u Dinja Waħda ngħidkom grazzi tal-attenzjoni tagħkom tal-segwejtuna matul tat-tisa' programmi din is-sensiela u nixtiequlkom vaganzi bi pjaċir tajbin u kull gost. Ciao. Ciao.